Tinkwetani imma, u nien nippreferi naħdem ma' nies li meta jiltaqgħu ma' problema, jgħidu li isma' għandna problema, ħa naraw kif se nsolvuha. Ma li jkollok nies li jgħidulek saqsi kif sejrin, okej, kollox arrajt m'għandna problema ta' xejn. U mbagħad tard wisq jibdew jisplodu l-problemi. Nafżaw lill-ġenituri, jekk ma kienu sejfsu nafżaw il-ġenituri fl-aħħar minuta. Jekk xejn, stajna għamilna dal-affarijiet qabel. Jiena diġà rfajt ir-responsabilità politika, u għet, u tlabt skuża għal dak li ġara. Għandu raġun, is-Sur Kevin Bonello, jimminaw rrit nirringrazzjah anke għal mod kif ikkomunikajna u ħdimna flimkien anke fit-tmiem il-ġimgħa. U bis-serja dan nirringrazzjah. Is-Sur Kevin Bonello bir-raġun kienet jagħmel dik l-analiżi fuq is-sitwazzjoni kif kienet. U li waslet biex jien nieħu deċiżjoni li nipposponu b'ġimgħa. Jekk tikkuntattihom fl-aħħar u jibdew jgħidulek le se jiġri. L-ikbar problema li ġrat li fl-aħħar jiem wara li ġew ikkuntattjati n-nies kien hemm riżenja ta' fuq 200 li l-ewwel qalu iva, mbagħad qalu le, u jiena qas intihom tort li qalu le, immaġina inti tisma' li se tintbagħat f'ċentru li jista' jkun li inti waħdek jew li m'hemmx koordinatur.